Meta tmur f'ristorant u jġibulek il-menju, ma jġibulekx biex toqgħod tammiraħ, u tajt kemm hu sabiħ x'disin fih. Lanqas jġibulek biex tistudjah, ħalli mbagħad jiġi l-waiter u jsaqsik u tirrispondi korrettament x'fih u ma fihx. Lanqas tagħmel kif nagħmel jiena toqgħod tfittxu l-iżbalji ortografiċi. X'tagħmel marda? Le. Menju jingħatalek biex int tagħmel għażla personali u tordna l-ikel u x-xorb, veru? L-istess l-ikel. Meta jġiblek l-ikel ma jġibulekx laqas biex toqgħod tħares lejh u x-xommu, imma jġibulek biex inti tikkun smaħ. U jekk tkun fuq mejda ma' xi ħadd li jġiblu l-ikel u jibqa' ħares lejh naħseb tajt għandu xi problema. U mhux biss wkoll meta jiġi l-waiter jgħidlek ma ġbokx. Speċi ta' x'għandek. Għaliex? Għaliex l-ikel iġibulek biex inti tieħdu. L-aħwa konxi li kull darba li niġu għaw, Alla jifresh mejda qudiemna. Mhux biss di l-mejda, imma kull darba Alla jippreżentanna l-verità tiegħu. Kull darba. Jippreżentanna l-ikel u x-xorb spiritwali għar-ruħ tagħna. Dan jagħmlu blanijiet li nkantaw fil-kliem, sabiħ, bil-qari tal-Bibja, fit-talb, fil-priedka, darba wara oħra. Alla jippreżentanna jifrixilna mejda ta' ikel u xorb spiritwali qudiemna. U konxi li dan ma jagħmlux biex inti toqgħod sempliċement tammira t-talim jew l-predikatur u tgħid x'duttrini għandna, hekk hemm huma sbieħ. Lanqas jagħmlu Alla biex inti forsi sempliċement tieqaf biss li titgħallem dak it-tagħlim jew tistudjah. Lanqas jippreżentalek il-verità tiegħu biex sempliċement toqgħod tfittex l-iżbalji u tikkritika x'ma qalx il-predikatur jew xi missu qal għalkemm aħna rridu nikbru fid-discerniment vera ma nibelgħux kollox imma ċertament ma nistgħux noqogħdu nfittxu l-iżbalji. L-aħwa Alla jpoġġilek il-verità tiegħu quddiemek ġimgħa wara ġimgħa biex int toħod, biex int tirċevija għalik, biex inti tikkonsma, tikolha u tixroba. Għaliex meta Alla jitkellem l-aħwa jistenna minna rispons. Meta Alla jitkellem jistenna minna deċiżjoni u mhux nibqgħu passivi. Imma aktarx mill-ispettaturi f'dak kollu li qed jiġri nipparteċipaw fih. Smajna li wasanna fl-aħħar ta' sena oħra. U nerġa' nfakkarkom li Alla f'din is-sena ppreżentanna l-verità tiegħu. Nixtieqkom tkunu konxi kemm il-priedka smajtu f'din is-sena, kemm il-messaġġ smajtu ġifieri. Tafu kemm il-għanja tkantat, smajtuha verità titkanta f'udnejkom. Konxi wkoll kemm il-talba ġiet mitluba u smajta inti li kien fiha l-verità. Konxi kemm il-passaġġ mill-Bibja nqara minn hawn matul din is-sena. U l-mistoqsija tiegħi għalikom u għalija magħkom. X'għamilt bihom? X'għamilt b'dil verità? X'għamilt b'dan l-ikel u x-xorb spiritwali li Alla matul din is-sena kollha poġġa quddiemek, offrilek. Ħallejthom jaffettwawlek qalbek, ħallejthom jaffurmawlek il-mentalità tiegħek, jibdluwilek il-mod kif taħseb, ħaddimthom biex b'xi mod ibidlulek l-imġiba tiegħek, id-diskors tiegħek, ix-xewqat tiegħek. Użajthom ukoll biex jinfluwenzawlek u jiddireġulek id-direzzjonijiet fil-ħajja tiegħek fuq ix-xogħol fil-familja jew le. X'għamilt bdil-verità li Alla ppreżentalek ġimgħa wara ġimgħa. Fluqa naqraw dal-kliem isimgħu l-aħwa. Dak li l-sir li kien jaf ir-rida ta' sidu u ma jkunx ipprepara jew aġixxa skont ir-rida tiegħu ikun ifflaġellat ħafna. Imma min ma kienx jaf għamel ħwejx li ħaqhom it-tidrib ikun flaġellat ftit. U lil kull min ingħatalu wisq ikun iddomandat minn għandu. U dak li fdawlu ħafna iżjed bil-kotra se jippretendu minn għandu. Jiena kultant ngħid li kliem bħal dan ma naħdux bis-serjetà. Kultant tant nisemgħu forsi kelma tal-Alla li teddida bħal din tibqa' għaddejja minn fuq rasna u ma nifqux u nirriflettu fuq x'qed jgħidilna Alla.
dak li l-sir, jiena u inti. Kemm il-darba ngħidu aħna il-sira, mhux vera duloj. Jiena u int. Dak li l-sir li kien jaf irida ta' sidu, x'inhi ġifieri ta' sidu, li kull min ingħatalu wisq, wisq se jkun iddomandat minn għandu u li dak li fdawlu ħafna wisq iżjed se jippretendu minn għandu din hija eredità missier u ma jkunx ipprepara jew aġixxa skont ir-rida tiegħu ikun iflaġellat, imsawwad ħafna, kastigat ħafna. Jiena llum l-istedina tiegħi biex nagħmlu evalwazzjoni mhux biss issa f'dal-ftit minuti, imma xi immorru d-dar. Evalwazzjoni serja tagħna nfusna. Dak l-eżerċizzju minsi u traskurat tal-autoeżaminazzjoni illi għandna bżonn nerġgħu niskopruh. Għandna bżonn immorru d-dar u kull wieħed minna u waħda minna jieqaf u waħda mill-mistoqsijiet, mill-ħafna mistoqsijiet li rridu nsaqsu hija x'għamilt jien bil-verità b'dik il-verità li Alla din is-sena ippreżentali ġimgħa wara ġimgħa. U jekk wis probabbli kif ħadd iskopri tinduna l dik il-verità ma rċevejtix, jew forsi qatt tammira biss, imma ma applikajtix, ma poġġejtix fil-prattika, njorajta, insejta, jew għattu issa mhux illum, u tibqa' tipposponi, nistiednek biex tindem. Nistiedna lil nnifsi biex nindem minnha. U mhux biss id-dmugħ imma t-tibdil tad-direzzjoni. Illi tiddeċiedi fost affarijiet oħrajn illi tittiġi hawn bil-għaġġ u bil-ġuħ. Li kull darba tiġi hawn b'qalbek miftuħa tirċievi dak li Alla jrid jgħaddilek u tpoġġih fil-prattika. Iddar lilek innifsek għax irridu ndarru lil nafusna biex il-verità imqar parti minn dik il-verità tapplika. U tpoġġija fis-sitwazzjoni tal-familja tiegħek, tax-xogħol tiegħek, tal-iskola, u mhux tħalliha biss hekk fl-arja. Importanti l-aħwa li kif qed nispiċċaw din is-sena nagħmlu dan l-stock taking spiritwali għaliex inkella ma nikbrux. Inkella ħanibqgħu fejn aħna jew bil-mod il-mod nibdew mmorru lura. Kristjan serju bħal negozjant serju għandu perjodu fejn jieqaf u jagħmel stock taking bis-serjetà. Mhux jħoss, mhux kwistjoni ta' ħass, mhux jaħseb, mhux qed jaħsbu l-oħrajn, le. Imma fis-skiet ta' qalbu bl-għajnuna t'Alla isaqsi mistoqsijiet ħajara fejn naqas, ħajara fejn mexa l qudiem. U bil-grazzja u l-għajnuna t'Alla jirranġa dak li hu nieqes u jkompli jsaħħaħ dak li huwa b'saħħtu. Jindija talba tiegħi għalija u għalikom u anke kif qed ninġabru madwar dil-mejda l-aħwa qegħdin flimkien. Jalla dil-mixja nkomplu nagħmluha lkoll flimkien. Bl-għajnuna t'Alla naslu kif smajna fil-post li Alla ħejja lina d-dar ta' missierna. Amen.